Insellmulkom u nilqgħukom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa ħankunu qed nitkellmu fuq it-triq tal-Venda f'Buġibba. U l-proġett ta' Triq il-Buqana. Infrastructure Malta qed tagħlaq triq għawdex f'Buġibba sabiex tkun tista' tibniha mill-ġdid. Din it-triq hija d-daħla ewlenija tal-Venda ta' Buġibba u minna kuljum jgħaddu għexieren ta' karozzi tal-linja. U ma tantx jidher li ħadet gost bil-pis tagħhom għax ħafna minna sfrundat waħda sew. Infrastructure Malta qed talaqha għal ftit ġimgħat biex tħaffirha fil-fond u tibniha b'pedamenti tal-konkos li jfilħu aktar u bwiċċ aktar sigur għal residenti u turisti li jgħaddu minnha. Sakemm id-dum magħluqa, il-karozzi tal-linja kollha li jitilqu mill-Venda ta' Buġibba qed jgħaddu minn triq it-turisti lejn dawret il-Qawra biex jaslu lura il-Venda qed iduru minn triq l-Imsell għal triq it-turisti. U bdew jitlestew l-ewwel korsiji ġodda tal-proġett ta' Triq il-Buqana, l-arterja ewlenija ta' bejn l-Imtarfa u l-Mosta fid-direzzjoni tal-Imġarr u n-naħa ta' fuq ta' Malta. Bħalissa it-triq hija miftuħa b'korsija waħda f'kull direzzjoni u b'limitu ta' veloċità imnaqqas ta' 30 km fis-siegħa. Ħafna mix-xogħol qed isir fl-inħawi tar-roundabouts li hemm fit-truf tat-triq, waħda n-naħa tal-Imtarfa u oħra bejn il-Mosta u l-Imġarr. Fil-ġimgħat li ġejjin, hekk kif jitlestew uħud mill-korsiji l-ġodda se jinfetħu biex nibdew nużawhom minflok uħud mill-partijiet tat-triq li qed ngħaddu minnhom bħalissa. Segwu t-tabelli li jiddiriġukom lejn il-korsiji u r-rotot temporanji li se jkunu fis-seħħ dalwaqt biex Infrastructure Malta tkun tista' tkompli x-xogħol b'mod sigur għal kulħadd. Min barra twessieħ tal-kumplament tat-triq għat-tliet korsiji ser jibda wkoll il-bini mill-ġdid tal-pont li minn fuq din l-arterja taqsam Wittil Lejja, jew kif nafuhom aħjar iċ-Chadwick Lakes. Infrastructure Malta u aħna fl-Infrastructure News se nkomplu nagħtu aktar tarif dwar dan it-tibdil fil-ġimgħat li ġejjin. Segwu l-paġni u l-accounts ta' Facebook, Twitter, YouTube u Instagram ta' Infrastructure Malta biex iżommu ruħkom aġġornati dwar dawn l-iżviluppi u tippjanaw ir-rotot tagħkom b'inqas diffikultà. U daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa, insellmulkom.